Fl-ewwel jiem tal-kampanja elettorali, il-Prim Ministru Joseph Muscat għamel żjara għand familja f'Lisla, akkumpanjat mill-kandidati tal-Partit Laburista. Wara żjara ta' nhar it-tlieta ħareġ li din il-familja tiġi minnu. 3 jiem wara, dejjem fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja, Muscat il-ġimgħa war nofsinhar żar Child Care Center fir-Rabat. Waħda miż-żewġ sidien ta' dan iċ-ċentru hija oħt il-mara tal-kap eżekuttiv tal-Midja Laburista Jason Micallef. B'hekk l-ewwel ġimgħa Muscat attaħħa jiġi mingħand tal-familja għal għand tal-qalba. Kienet is-sit ta' dan iċ-Child Care Center stess Elaine Grima li konfermat ma' dan l-istazzjon li hija qariba ta' dak li jmexxi One Productions. X'inhi r-relazzjoni tiegħek ma' Jason Micallef? Is this real? Okay, no problem. Ir-raġel toħti. Sit dan iċ-Child Care Center tiġi wkoll bint l-eks deputat Laburista George Gatt. Fil-fatt saret pressjoni kbira fuq dan l-istazzjon kemm mis-sit innifisha kif ukoll mill-uffiċjal tal-komunikazzjoni tal-Gvern li kien preżenti għal żjara organizzata mill-Partit Laburista Glenn Bedingfield. Bilan li l-pubbliku ma jsirx jaf li għat-tieni darba konsekuttiva f'ġimgħa waħda, Muscat, din id-darba miċ-Child Care Centers ta' Malta kollha, għażel li jmur għand qariba tal-kollega tiegħu Jason Micallef. B'hekk l-uniċi żewġ żjarat li għamel il-Prim Ministru fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali kienu mdawrin kontroversja. L-ewwel waħda għaliex għażel li jmur għand qariba tiegħu u biex jagħti dan il-fatt il-Partit Laburista biddel il-kunjom tal-familja u t-tieni għaliex għażel li jżur qariba din id-darba mhux tiegħu iżda ta' Jason Micallef.